Minkejja li ħatar l-akbar kabinet fl-istorja ta' Malta saħansitra wieħed akbar mill ħatar Joseph Muscat, il-Prim Ministru Roberta Bela jidher li ma jħossux komdu jafda lil ħadd minn ta' madwaru biex xandir tal-Istat. Hekk kif issa nqatat il-kurzità dwar min se jifforma parti mill-kabinet ta' Abela, il-Prim Ministru żamm lil Carmelo Abela bħala Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru li se jkun responsabbli mill-iżvilupp sostenibbli, dialogu soċjali u implementazzjoni tal-manifest elettorali. Fil-portafol ta' Carmelo Abela hemm fost l-oħrajn ix-xandir tal-Istat li hu arma kruċjali biex il-Gvern iwassal il-messaġġ politiku tiegħu. Propju għalhekk hija interessanti id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Abela li taħt ir-responsabilità tiegħu żamm ukoll ix-xandir tal-Istat. Sa minn qabel ma kien elett mexxej Laburista, Abela għal diversi drabi li jekk ikun elett fit-tmexxija tal-pajjiż u rid iwettaq riformi intensivi fil-PBS. U issa li ġie elett m'hemm xejn aktar xi jżommu mill-kontroll assolut ta' magna daqstant importanti. Taħt diversi gvernijiet soċjalisti u laburisti sa mis-snin 80, ix-xandir tal-Istat intuża ħafna drabi bħala paraventu għal-gvern fil-waqt li nstab għal diversi drabi ħati li ma mexiex kif xieraq mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista kif ukoll ma' organizzazzjonijiet oħrajn li mhux dejjem qablu mal-politika tiegħu. U hekk kif Roberta Bela ħass li kellu jżomm taħt idejh ukoll li x-xandir tal-Istat, diversi membri tal-kabinet gergru għal fatt li mhux qed iħossuhom fdati mis-suċċessur ta' Muscat. Dan anke wara li għat minnhom spiċċaw bil-portafol tagħhom imnaqqar ħalli Roberta Bela ikun jista' jagħżel deputati qrib tiegħu għal dawn il-karigi.